Għax il-Qorti Maltija ma tatux raġun l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa mar jattakka fi Strasburgu u biex ikun bħalu bħal Roberta Metsola Zamid Demek mar fil-plenarja tal-Parlament Ewropew jitkellem kontra l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. B'hekk din il-ġimgħa biżla fil-Parlament Ewropew rati 3 MPs tal-Partit Nazzjonalista jagħmlu kull sforz biex barra pajjiżna joskuraw lil Malta. David Casa kien mar il-qorti flimkien ma' Simon Busuttil biex jitlob numru ta' investigazzjonijiet uħud li diġà kienu jeżistu. Iżda il-qorti ma tatux raġun, Casa mar jiġri quddiem l-MPs sħabu jattakka. Jiena derli flimkien moħrajn illi l-unika post li kien tfadal f'Malta huwa li mmur fil-qrati tal-ġustizzja biex nitlob l-qrati. Il-qrati tal-ġustizzja f'Malta li tant ftaħar bihom illum Owen Bonnici ukoll għalqulna il-bibien. Minkejja diversi inkjesti li qed isiru oħrajn li saru u li sallum dejjem gidbu lil Casa u lil Partit Nazzjonalista, l-MP tal-Partit Nazzjonalista jipprova jagħti impressjonijiet differenti. F'ebda istituzzjonijiet demokratika fa' pajjiżna mi qiegħda ssir investigazzjoni fuq 17 Black. Dan mhux każ iżolat, Casa u sħabu għandhom storja twila ta' każi fejn imorru fl-istituzzjonijiet Ewropej jitkellmu kontra Malta. Bħalhom qed jagħmel Francis Zamid Demek għal darb'oħra uża l-programm ta' ċittadinanza b'investiment biex jattakka lil pajjiżna. Għalija huwa tal-misħija li l-Gvern ta' Malta jkompli jippersisti. Dawn id-dikjarazzjonijiet isegwu dawk ta' Roberta Metsola f'Kumitat dwar id-drittijiet ċivili fejn ftaħret li rapport li kienet parti minnu jipoġġi stampa kera ta' Malta. The resolution gives a stark picture of the situation under this government. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.